Waqt li se jkun qed jiċċelebra l-50 anniversarju mill-kisba tal-Indipendenza, l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza diskussjonijiet politiċi u attivitajiet fuq il-fosos tal-Furjana. Dan l-istazzjon tkellem mal-Aġent Direttur Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet dwar l-attivitajiet politiċi fuq il-fosos tal-Furjana li se jsiru bejn is-16 u s-17 ta' Settembru. Jekk nagħtu ħarsa lejn il-programm tal-attivitajiet fl-ewwel ġurnata li hija tlieta, se jkollna diskussjoni li fiha se jieħdu sehem numru ta' membri parlamentari li servew fil-Parlament fisem il-Partit Nazzjonalista biex aħna naraw u niċċelebraw flimkien dak li akkwistajna matul dawn il-50 sena li għaddew. Ovvjament qegħdin niċċelebraw 50 sena mill-kisba tal-Indipendenza. L-għada mbagħad l-erba' fi 17 ta' Settembru se jkollna intervista mal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Naf li din l-intervista tqajjem ukoll interess fost il-pubbliku li jattendu biex jisimgħu xi jkollu xi jgħid Dr. Simon Busuttil. Din is-sena il-ġurnalist li se jkun qed jagħmel l-intervista huwa James De Bono minn Malta Today. Il-ħamis imbagħad se jkollna żewġ attivitajiet nistgħu ngħidu politiċi. L-ewwel waħda forsi mhux daqshekk politika per se jkunu involuti tfal fis-6:30 il-ħamis se jkollna diskussjoni ma' tfal flimkien ma' Dr. Simon Busuttil fejn it-tfal huma mħeġġa biex huma jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom dwar il-ħajja personali, dwar kif iħares lejn il-politika il-kap tal-Partit Nazzjonalista, però anke viċeversa fejn il-kap se jkun qed jagħmlu koll il-mistoqsijiet l-tfal u jaraw ma x'jaħsbu fuq diversi temi partikolari. Mbagħad iktar tard fil-arena nsawn ta' diskussjoni se ssir diskussjoni 50 sena oħra lejn fejn sejrin, fejn fiha se jieħdu sehem kandidati ġodda tal-Partit Nazzjonalista kif ħabbar anke il-kap il-ġimgħa d-dieħla se jkunu approvati n-numru ta' kandidati ġodda tal-Partit Nazzjonalista. Ovvjament din se tkun l-ewwel okkażjoni għalihom biex huma jitkellmu nistgħu ngħidlek f'attività tal-Partit Nazzjonalista u jitkellmu ftit dwar il-viżjoni tagħhom li għandhom għall-futur kemm għall-pajjiż kif ukoll għall-partit. Matthew Bonnet tkellem ukoll dwar il-messaġġ politiku tal-Partit Nazzjonalista. Kuntest partikolari l-attivitajiet ta' din is-sena naħseb qegħdin neħduha minn żewġ naħat. L-ewwel nett iridu naraw flimkien x'għamilna f'dawn il-50 sena ngħid flimkien għaliex huwa pajjiż wieħed dak li rnexxina nakkwistaw matul din il-50 sena. Però ma nsawx nifqgħu hawnhekk. Partit politiku jibqa' relevanti jekk iħares lejn il-futur, jekk jibni policies biex jagħtuhom kemm short term kif ukoll però l-iktar importanti long term. Matthew Bonnet appella wkoll il-pubbliku biex jattendi għall-Festi tal-Indipendenza u jipparteċipa fl-attivitajiet li se jfakru dan l-anniversarju importanti fl-istorja ta' pajjiżna.